Ix-xogħol tal-Millennium Chapel tul l-aħħar sena żdied hekk kif it-talbiet għall-għajnuna żdiedu wkoll. Bil-pandemija komplet akset lil min diġà kien qiegħed f'diffikultà. Id-direttur ta' din il-kappella fil-qalba ta' Paċeville, Father Hilary Taljaferro, spjegalna kif setgħu ikomplu jgħinu lin-nies bis-saħħa tal-ġenerożità kbira tal-Maltin. Aħna żidna fil-għajnuna għall-grazzja t'Alla il-Maltin huma ġenerużi ħafna. Sibna ħafna ditti illi għenuna kważi ma tlabnihom. Din il-kappella tgħin lil ħafna familji li jinsabu f'xifer il-faqar. Illum qegħdin nikkejterjaw madwar 250 familja minn Malta kollha ġifieri, ovvjament mhux minn Paċeville biss. Imma nagħtuhom kaxxa tal-ikel sostanzjali għal 15 ġifieri. Mhux se servihom għal kollox, però tirrilevjalhom xi ftit il-problemi li jista' jkollhom. Il-familji f'diffikultà żdiedu fl-aħħar xhur. Din l-aħħar sena żdiedu average ta' 5 familji fix-xahar. Ġodda, jiġifieri, u daw qed ikomplu jiżdiedu. Din hija problema realtà li rridu niffaċċjawha. Father Hilary spjega kif il-kirjiet qed ikomplu jkunu ta' problema għal ħafna. Ħafna nies li qegħdin jgħixu bil-pensjoni jew inkella bil-minimum wage ma jlaħqux jekk inti qabel kellek kera ta' 500 fix-xahar issa f'daqqa waħda saret 800 jew 1000 u fuq l-1000 di problema. Id-direttur tal-Millennium Chapel spjega li minn barra l-persuni li kienu diġà jagħmlu użu mis-servizzi tal-kappella żdiedu persuni oħra li ma kinux jobsru li se jsibu ruhom f'diffikultà. Father Hilary ddeskriva dan iż-żmien bħala armin tal-gwerra, madankollu hu qal li jibqa' pożittiv u għandu tama li kollox se jgħaddi b'wiċċ il-ġid. Jiena żgur ta' għandi tama kbira li meta ngħaddu minn din il-battalja u minn din il-ġlieda noħorġu aħjar.